CareMark ħatibda toffri s-servizzi tagħha f'Għawdex. Din il-kumpanija Ingliża illi tispeċjalizza fil-qasam tal-kura toffri servizzi lill-individwi ta' kull età u abiltajiet differenti mill-kumdità ta' djarhom. Preżenti għat-tnedija ta' dan is-servizz kien hemm il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo. Qal li dan is-servizz ħajtejjeb il-kwalità u l-livell fis-servizz tal-kura f'Għawdex. Il-Ministru wera apprezzament għal CareMark li jrid fiduċja f'Għawdex billi ħadd jipprovdi opportunitajiet ta' xogħol u taħriġ għall-għawċin. Dan is-servizz għal Anton Refalo għandu jtejjeb ukoll operazzjonijiet fis-settur turistiku għawċi. Mistiedna kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Ġustin Karwana. Hija enfasizzat li l-popolazzjoni qiegħda tixjih hija realtà mhux biss għal Malta iżda wkoll għal Għawdex fejn is-sitwazzjoni hija aktar akuta. Il-Gvern qiegħed kull ma jmur iħeġġeġ politika l-anzjanità attiva u għaldaqstant servizz bħalma joffru CareMark ħajnaqqas id-domanda fuq servizzi residenzjali. Filwaqt li l-Ministru Refalo ringrazzja lill kumpanija CareMark sostna li din għandha tkun teżempju biex tinkoraġġixxi kumpaniji oħra mis-settur privat jinvestu f'diversi oqsma f'Għawdex.